Matul il-jum tal-ħamis iddominaw ir-reazzjonijiet pożittivi minn diversi msieħba dwar il-liġi li qed tiġi diskussa bħalissa fil-Parlament u li tirregola l-industrija tal-kostruzzjoni. Fost oħrajn kien hemm il-Kamra tal-Periti li ħarġet bi kliem ta' tifħir fil-konfront tal-Gvern hekk kif b'din il-liġi il-Gvern laqa r-rakkomandazzjonijiet tal-Kamra u proċeda sabiex ikompli jirregola dan is-settur. Importanti ħafna, għax bħalissa 22 entità li tirregola din l-industrija li huwa diffiċli u kif naraw ġifieri entitajiet jirregolaw affarijiet differenti l-elettriku, d-dranaġġ u fil-saħħa health and safety u 22 kollox hemm u dan l-isparpaljar qed joħloq problemi ta' nuqqas ta' effiċenza u nuqqas ta' enforcement tar-regolamenti. Allura dan il-pass huwa pass importanti ħafna biex il-frammentazzjoni titlaq. Intant irreaġixxiet ukoll l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi e kif irrimarkat l-importanza tal-adozzjoni tal-iskema tas-sigurtà f'darek. Rajna wkoll li l-Gvern se jkun qiegħed jimplementa xi ħaġa li għamilna aħna stess, l-inizjattiva tas-Safe Neighborhood Scheme illi ħadmet tajjeb ħafna pożittiv mal-membri tal-MDA imma mhux biżżejjed illi din għandha tkun implementata anka fuq nies illi mhumiex membri tal-association tagħna u dan huwa pass pożittiv ħafna. L-4 filgħaxija fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela f'diskors skiet qal li mhux lest jistenna iżjed għal bidliet meħtieġa f'dan is-settur. Dwar it-twaqqif ta' awtorità, il-Prim Ministru qal li din se tassorbi l-funzjonijiet li bħalissa huma assenjati lil bord li jirregola l-bini u l-Uffiċċju dwar ir-regolament tal-bini, l-Aġenzija tal-Bini u tal-Kostruzzjoni u l-Bord għall-Bennejja filwaqt li se toħroġ linji gwida u metodoloġiji ta' prattika tajba u regolamenti maħsuba biex jitjiebu l-prattiċi tal-bini u l-kostruzzjoni f'Malta u tara li dawn jiġu osservati.